Lejli tajjeb il-kulħadd. Huwa ta' onur kbir għalija li qiegħda hawnhekk biex niċċelebraw il-mużika Maltija kif ukoll internazzjonali ta' dawn l-aħħar 50 sena. Huwa onur għalija li tawni din is-silta daqshekk sabiħa li kitibha l-Maestro Paolo Vela. Mhux vera. Oriġinarjament kantata minn Semi Bartolo. Din hija l-aħħar bidwi fuq il-għasel. Jinżlu fuq il-laser f'dawk il-ċranet sbir. Nies għall-passiġġiati jiġu għall-mistri. Raba zdingat biss riservat għall-isnieten u għall-klieb tal-kaċċatur żmien il-gamin. Wara moħrit naħdem fi skiet l-aħħar bidwi fuq il-laser. Qalbek mhux jew fjuri satar minn ġoblat. Jinżlu fuq il-laser jiġu nhar taħat. Kien staġun xatt kemm bata l-frott waħed mieti xi prezz dawn l-aħħar jiem kont ftit għajjien. Wara moħrit naħdem fi skiet l-aħħar bidwi fuq il-laser u jinżlu fuq il-laser f'dawk il-ġranet sbir. Nies għall-passiġġiati jiġu għall-mistri. Wara l-moħrit jaħdmu fi skiet waħed mieti xi prezz dawn l-aħħar jiem kont ftit għajjien. Spiċċaw l-uliet jaħdmu fl-ibliet l-aħħar bidwi fuq il-laser u jiena l-aħħar bidwi fuq il-laser u jiena l-aħħar bidwi fuq il-laser u Grazzi.